attività ġdida għall-familja kollha se tkun qed tittella nhar il-Ħadd 20 ta' Settembru kollaborazzjoni bejn il-Malta Motorsport Federation u l-Malta Community Chest Fund f'Ħalfar. Din l-attività se tkun qed tiżdied fil-kalendarju mal-attivitajiet l-oħra bris il-Community Chest Fund se toffri wirja spettakolari tal-fuq minn 500 karozza klassika, vintage u anka dawk sportivi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono qalet li din hija attività li għandha tkun ta' interess tal kulħadd. Il-President tal-Malta Motorsport Federation Duncan McAuliffe stqar li barra l-wirja statika tal-karozzi din l-attività se tinkludi car simulators, go-karting u anka żona għat-tfal biex verament tkun attività għall-familja kollha. Inti meta tara dawk l-entużjasti li qegħdin hemm bil-karozza tagħhom li qed tefgħu il-passjoni tagħhom ma' dil-karozza tul ħajjithom, anke taqaf titkellem magħhom ukoll ħajajdulek stejjer tagħhom. Apparti minn hekk, minn għandu tfal ħajkollhom l-areas fejn jilagħbu, ħajkun hemm food stalls, ħajkun da celebrity famuż ta' fama mondjali li ħajkunu jistgħu wkoll jiltaqgħu miegħu, ħajkun hawn kantanti, DJs, ħajkun hawn activity wkoll, ħajkun hawn drifting għaddej, ħajkun hawn off-road, ħajkun hawn il-karting. Naħseb li ħankunu l-ħaqna l-pik tal-ista joffri l-facility tagħna. Barra minn hekk din se tixħed aktar dawl fuq il-ħidma u d-dedikazzjoni ta' dawk li għandhom għall-qalbhom il-motorsport. Dan fil-waqt li sieħdu semm ukoll il-University of Malta Racing. Bħalissa simulation edha tgħin ħafna lill-sportivi biex ikunu iktar accurate u ħajkun hawn min jista' wkoll jipprattika simulators u plus hekk ħajkun hawn anke drivers suppost li min ikun jrid isaqsi u jara minn xiex għaddejjin daw il-drivers biex jilħu l-għanijiet tagħhom hija passjoni kbira. Ukoll ħajkonna magħna biex ma ninsiex it-tim tal-Università li dawn huma inġiniera jistudjaw inġiniera u kif nafu kulħadd dawna huma nies tista' tgħid professional għax ibbildjaw il-karozza huma marru jikkompetu barra mad-dinja kollha u nistgħu ngħidu li marru vera tajjeb. Bl-ewlieni ta' The Malta Motorsport Federation Festival għall-Istrina jibqa' li jinġabru l-flus bris il-Malta Community Chest Fund.